Fil-katekezi tagħna llum eżisti xtaqt li hekk niddiskutu nitkellmu ftit nirriflettu bejnietna fuq aspetti partikolari tal-ħajja tat-talb tagħna. Il-ħajja tat-talb tagħna eżisti għalina l-insara hija realtà li hija importanti ħafna. Ħafna nies meta tgħidilhom jitolbux waħda mill-iskużi diktar nintaqa' magħhom jgħidulek għandi x'nagħmel. U allura jagħtuk l-impressjoni li t-talb huwa għal min m'għandux jagħmel. Meta fil-verità eżisti il-qaddisin li huma gwida ċara fil-ħajja tagħna kienu nies li kellhom x'jagħmlu ħafna, però kienu nies li talbu ħafna. Għandna l-qaddisin riċenti anke fi żminijietna, qaddisin ferm popolari anke f'pajjiżna. Għandna l-San Piju tal-Pjagi, saċerdot li kien jaħdem ħafna, kien qatta ħafna sigħat għarar, kienet il-ħidma ewlenija tiegħu, però kien qatta ħafna sigħat jitlob. Ħafna sigħat jitlob. Għandna l-Papa Ġwana Pawlu Tieni, Bejatu, il-koll nafu l-vjaġġi kbar li jagħmel dar kważi d-dinja kollha jipritka jxandar il-Vanġelu l-ħafna laqat kien ikollu, però l-koll nafu minn daw kollha li għexu qrib tiegħu u kitbunna dwar ħajtu kemm kien bniedem li jitlob. L-istess ħaġa bħalma għandna il-Beata Madre Teresa, il-koll nafu kemm ħadmet. Nafu wkoll il-ġrajja li żgur smajtuha xi darbi oħra li meta s-sorjiet tagħha talbuha biex tnaqsilhom il-ħin tat-talb għax kollhom ħafna x'jagħmlu, proprju rdupjatulhom. Iktar m'għandekx tagħmel, iktar trid titlob, mhux inqas trid titlob. Llum nixtieq inħeġġek illi tinqabadx f'din il-gidba ta' din llum li titlob meta ma jkollokx tagħmel. Li titlob hija deċiżjoni fil-ħajja. Li titlob hija għażla li inti tagħmel, qalb ħafna għażliet oħrajn li inti tagħmel f'ħajtek. Jiena dejjem inġib l-eżempju kieku t-tabib jgħidlek li int marit u għandek bżonn tmur għall-kura, ma naħsibx li tgħidlu dott, tant għandi x'nagħmel li jiena m'għandix xejn imur għall-kura. Naħseb jiena li jibqa' jkollok x'tagħmel, imma ikollok bil-fors tnaqqas xi ħaġa biex tmur għall-kura għax temmen li dik il-kura tista' tfejqek. Allura jiena ngħid li l-problema tagħna mhix il-ħin imma hija l-fidi. Jekk jien bniedem ta' fidi jiena nitlob. Jekk jiena bniedem li l-fidi tiegħek tonqos jien ma nitlobx. U l-fidi mbagħad tispiċċa tonqos ħafna iktar. Jekk jiena nemmen f'Ġesu, allura għandi kemm għandi x'nagħmel, naf li mingħajru ma nista' nagħmel xejn, kif qalilna hu f'San Ġwan kapitlu 15, mingħajr ma tistgħu tagħmlu xejn, allura jiena nagħmel l-isforz tiegħi kollu biex nitlob. In-nuqqas ta' talb ħireġ mill-bniedem il-qadim ġewwa fina. Aħna eżisti San Pawlu kellimna mill-bniedem il-qadim qabel Mamudija u l-bniedem il-ġdid. Il-bniedem il-qadim huwa dak il-bniedem immexxi mix-xewqat tal-ġisem li mmexxi mid-dnub, il-bniedem il-ġdid huwa dak li hu mmexxi mill-ispirtu. Il-bniedem tal-ispirtu huwa l-bniedem li jitlob. Għalhekk it-talb u l-ħidma tal-Ispirtu Santu l-qdusija jmorru flimkien. It-talb huwa tal-bniedem il-ġdid, il-bniedem il-ġdid, il-bniedem li kkonverta. Il-bniedem li ma kkonvertix huwa bniedem li ma jitlobx. Jekk imorru fil-ġnien tal-Eden, Adam wara dnub, allura hekk jibda l-bniedem il-qadim fina, huwa l-bniedem li jistaħba minn Alla. Il-bniedem li jistaħba minn Alla. U dak li jiġrilna meta aħna nitolbux eżisti. Meta aħna nitolbux aħna nistaħbew minn Alla kif Adam staħba minn Alla. Però imbagħad il-bniedem illi jimxi wara Ġesu ħalli jsir ħolqien ġdid isir persuna li jitlob. Sal-punt li aħna għandna l-Knisja fil-bidu illi tistenna wara l-absi wara t-tluq tal-mulej fis-sema, tistenna bil-ħerqa sabiex Ġesu isawwab fuqha l-qawwa tal-Ispirtu Santu. Allura naqraw fl-Atti tal-Apostli vers 14 kienu l-koll qalb waħda fit-talb fl-imkien ma' Marija u Ġesu. Jibdew il-Knisja tidħol għall-missjoni tagħha propju fit-talb. Propju fit-talb. U anke l-Knisja fi żminijietna eżisti għandha bżonn terġa' tmur lura fit-talb. Fit-talb. M'hemmx evanġelizzazzjoni ġdida mingħajr komunità ta' nsara illi jitolbu.
li jitolbu fl-imkien jitolbu qalb waħda. L-istess l-Atti tal-Apostli kapitlu 2 vers 42 jgħidilna kienu jżommu sħiħ fit-talim tal-Apostli, fil-għaqda ta' bejnietom, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Dan it-talb eżisti li uħudna nsara kienu jagħmlu primarjament kienu li jisimgħu u jaqraw il-kotba mqazza, ġifieri it-talb għalina għandu jkun mibni ħafna fuq il-kelma tal-Alla. U kienu wettqu fil-prattika, ma speċjali it-talb bis-salmi. Li s-salmi anka kif naraw meta Ġesu jidher id-disċipli ta' Emmaus kapitlu 24 ta' Salluqa vrus 27 u vers 44, Ġesu jfissrilhom kif hemm miktub fil-profeti u hemm miktub fis-salmi u fil-liġi dwar Ġesu. Is-salmi huma esperjenza tal-poplu Ludi, l-esperjenza tiegħu quddiem Alla u l-esperjenza tiegħu ta' Alla, però is-salmi wkoll għax il-kelma tal-Alla kollha kemm hija hekk jitkellmu dwar Ġesu Kristu fil-ħajja tagħna, mhux is-suġġett tagħna llum, però waħda mir-raġunijiet għaliex aħna nitolbu bis-salmi fil-Knisja għaliex is-salmi jitkellmu anke dwar Ġesu. U l-ewwel komunità ta' nsara kienu jitolbu propju b'dawn is-salmi, però mhux is-suġġett tagħna. Illum xtaqt li apparti nħeġġiġkom sabiex verament nitolbu, però xtaqt nurikom anka il-5 forom differenti ta' talb. Il-talb nisrani fit-tradizzjoni u fit-talim tal-Knisja u fl-esperjenza tal-kelma tal-Alla u fl-esperjenza ta' minnu nisrani għandu 5 forom differenti. U importanti li kull wieħed minna jara ftit jekk aħna aħniex nużaw dawn il-5 forom kollha jew aħna aħniex f'waħda minnhom biss. Għaliex jista' jkun li l-mixja tat-talb tagħna teħel, jista' jkun li teħel għaliex m'għandniex ftuħ biżżejjed għall-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu li wassalna dawn il-forom kollha għax huwa hu primarjament li jitlob ġewwa fina kif jgħidilna San Pawl fl-Ettitù Rumani kapitlu 8. Jista' jkun li anke minħabba nuqqas ta' talim aħna ma ninfetħux biżżejjed biex nħallu l-Mulej jaħdem fina bil-mod kif jixtieq huwa. U għalhekk xtaqt li nduru dawn il-5 forom. L-ewwel forma ta' talb hija is-sens ta' barka u adorazzjoni. Il-barka tfisser eżisti meta aħna ngħidu hekk biex ta' nbirku l-Alla, ġieli anke nisimgħuha fis-salmi, dak ikun ma xi tfisser tberek l-Alla. Il-barka tfisser moviment din li hija mhux kif nifhmu aħna meta tmur għand is-saċerdot biex biriklek il-karozza biex nagħti eżempju. Il-barka qed nitkellem minnha hawnhekk dik hija barka, però mhux minn dak li qed nitkellem. Il-barka fis-sens bibliku hija l-moviment ħireġ mill-qalb tal-persuna li qed titlob, mela hija kwistjoni toħroġ mill-qalb tiegħek. U x'inhu dan il-moviment? Huwa moviment fejn għandek il-laqa bejn Alla u l-bniedem. Fiha id-don ta' Alla u l-laqa mal-bniedem isejħu lil xulxin u jingħaqdu fl-imkien. Għalhekk it-talba tal-barka hija tweġiba tal-bniedem għad-doni li Alla jagħtih, għall-grazzi li jagħtih, għal dak kollu li Alla jagħti l-bniedem. Hekk kif Alla jbierek il-bniedem bil-grazzi kollha jagħtih, il-qalb tal-bniedem bitweġiba għal dawk il-grazzi kollha li jagħtih għal dak li Alla hu, il-bniedem ibierek lura lill-Alla. Mela il-barka min-naħa tal-bniedem hija dan is-sens il-ftuħ tal-qalb tal-bniedem, il-moviment ta' qalbu li jquddiem Alla. Nil-barka għandha żewġ suriet fundamentali dan il-moviment tal-qalb tal-bniedem. Xi kuntant il-barka inwasluha permezz tal-Ispirtu Santu li titla fi Kristu lejn il-missier. U xi kuntant din il-barka hija l-karba sabiex Alla jagħtina l-Ispirtu tiegħu. Mela hekk it-tagħlim ta' Knisja tistgħu ssibu dan id-dettall partikolari fil-Katekiżmu paragrafu 267 fejn għandna is-sens ta' barka nbirku l-Alla għandna ninfetħu għal din il-miġja dak li Alla rid jagħtina u fis-sessini għal karba tal-qalb tagħna għal dak li Alla hu u dak li Alla rid jagħmel. Quddiem dan kollu l-bniedem irid jinżel jadura lil Alla. U din is-sens ta' adorazzjoni, din is-sens ta' qima, dan is-sens ta' protrazzjoni quddiem Alla ipoġġi l-bniedem f'postu. Alla qed hemm
biex tadrah u mhux biex tifmu. Alla qiegħed hemm biex tadrah u mhux biex tifmu. Eżistijej, is-supervja fina ma twassalniex biex aħna nadraw l-Alla. Is-supervja fina twassalna aħna rridu nifmu l-Alla, imma mhux nadrawh. Il-bniedem isib postu fil-ħolqien meta jadura lill-Alla bħala Alla. Hija l-għada li l-bniedem għandu jkollu fit-talb. Da sens ta' adorazzjoni jolli l-kobor ta' Alla fit-terminoloġija tas-salmi, per eżempju Salm 95 minn vrus 1-6, u juru wkoll il-qawwa ta' Ġesu bħala s-Salvatur meta nadraw il-Kristu bħala s-Salvatur tagħna, nirrikonoxxuh li hu is-Salvatur tagħna. Hija din il-qagħda tal-ispirtu tal-bniedem li jinxteħed fl-art u din is-Sultan tal-Glorja, kif jgħidu s-Salm vers 24, vers 9-10. U din sens ta' adorazzjoni ta' drabi tiġi maħkuma anka minn skiet, mhux skiet vojt li ma taf se tagħmel, imma huwa skiet li huwa mimli rispett lejn Alla li kif kienu ħopijiet Sant Awustin huwa dejjem akbar minna. Hekk meta inti anka dak li jgħidilna salm partikolari jisktu kunu għafu li jien Alla. Dan is-sens ta' adorazzjoni l-Alla li kif insibu anka fil-kelma tiegħu huwa qaddis, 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 qaddis tliet-darbiet. Dan Alla huwa li huwa setan bla qies, dan Alla li huwa kollu ħniena, u allura aħna ċkejkna qudiemu dipendenti minnu illi għandna bżonn il-ħniena tiegħu. Eżistijej, hekk din l-esperjenza profonda ta' adorazzjoni, ta' dil-qalb li tinxeħed qim mill-Alla. Dan hu dak li rid jimla, li rid janima il-ħajja tat-talb tagħna. U għalina l-insara kattoliċi dan ukoll insibuh din l-esperjenza quddiem l-Ewkaristija. Meta aħna quddiem l-Ewkaristija wkoll ninxteħtu nadraw il-Ġesu u kemm għandna bżonn anke dan kollu hekk fi spirtu ta' qalb li qegħdem biex tqim mill-Alla. Anke fis-silenzju, anke fis-skiet. Mhux skiet vojt, imma skiet mimli. Huwa skiet mhux tempa ta' m'għandek xi tgħid, imma skiet ta' meta tistaġeb minn xi ħaġa illi taħtfeki flok taħtaf għajnd. Qiegħed quddiem Ġesu u jaħtfeku u mhux tipprova taħtfu int. Li jifhmeku u mhux tipprova tifhmu int. Kemm hija esperjenza profonda eżistija. Dil-adorazzjoni tagħha li toħroġ mill-qalb tal-bniedem li ssib il-quċċata tagħha f'silenzju minn l-imħabba u f'imħabba silenzjuża. Insomma f'qalbek. L-adorazzjoni tiegħek tinfex f'silenzju minn l-imħabba u f'imħabba li silenzjuża. Imbagħad għandna forma oħra eżistijiet ta' talb li mhix l-adorazzjoni, meta aħna nitolbu talb biex naqalaw xi ħaġa, forsi dan huwa talb li aħna familjari ħafna tiegħu ħanejtek. Naħseb ħafna minna dan huwa jekk mhux l-unika forma ta' talb, imma forsi hija l-ewwel forma ta' talb fil-ħajja tal-bniedem. Fit-Testament il-Ġdid eżistijej aħna nsibu diversi kliem li jisprimi din it-tieni forma ta' talb biex naqalaw xi ħaġa. Sejjaħ, titlob, terġa' titlob biex tiġi bismuħ, tajja, titniet, titqabad fit-talb. Għandna eżempji pereżempju fl-ittra ta' San Pawlu Romani, kapitlu 15 vers 30, nsibu anke l-ittra lil Kolossin, kapitlu 4 vers 12 fuq dawn l-eżempji ta' talb. Iżda is-sura l-aktar tas-soltu dan it-talb toħroġ waħedha mill-qalb. Isu l-bniedem quddiem Alla imur għandu xjaf li minant Alla jista' jaqla xi ħaġa. U allura din is-sura ta' talb eżistijej turi l-kundizzjoni tagħna, il-fatt li Alla huwa ħallieq u li aħna ħlejqa tiegħu, allura aħna niddependu minnu. F'dan is-sens li aħna allura nitolbu l-mulej hemm xejn ħażin. Ġifieri Kieri għettilkom li dan huwa forsi l-iktar talb popolari li aħna jkollna nitolbu biex naqraw xi ħaġa, huwa jibqa' talb validu
li importanti għaliex jesprimi jekk l-ewwel talb jesprimi l-kundizzjoni ta' Alla bħala Alla, dell-adorazzjoni. It-tieni talb jesprimi l-kundizzjoni li jiena kreatura li jien niddependi minn dan Alla li jien nadura. U allura jiena wara li nadura lil Alla, jiena nista' l-qalb tiegħi turi dan Alla tiegħi, il-bżonnijiet tiegħi wara li jiena nitpaxxa b'missieri, wara li nintelaq f'missieri, allura jiena mbagħad nista' ndur lejn missieri u nurih il-bżonnijiet tiegħi li diġà jafhom. Aħna ma nitolbux lil Alla biex ninfurmawh x'għandna bżonn, isu Alla ma jafx x'għandna bżonn. Aħna nitolbu lil Alla sabiex aħna nkunu narfu li aħna għandna bżonn l-Alla f'dik iċ-ċirkustanza. Għalhekk nitolbu l-Alla, mhux għax il-mulej ma jafx, imma jaf. Imma biex aħna nifmu li għandna bżonnu f'dik iċ-ċirkustanza u għaliex il-mulej għamela liġi fil-ħajja spiritwali, fil-realtà kif ħalaqgħu, illi dak li rrid jagħtina aħna rridu nitolbu għalih. Din hija loġika, kien nista' nsejħilha hekk, tat-talba tal-missierna. Il-missierna l-mulej jagħtina 7 petizzjonijiet li aħna nagħmlu l-missier tagħna, illi l-missier jafhom, però Alla jrid jagħti it-talb mhuwiex il-kawża ta' dak li Alla jagħtina. Dak li jikkawża l-Alla x'għandu jagħtina hija l-ħniena tiegħu. It-talb huwa l-kundizzjoni li fiha aħna nilqgħu dak li l-mulej jrid jagħtina. D'importanti meta fimta f'ħajti jenitna ħafna. It-talb mhux il-kawża, Alla ma jtinix għax nitlob. Alla jagħtini għax hu ħanin. It-talb huwa l-kundizzjoni biex ngħidu hekk l-ambjent li fih jiena nilqa' dak li l-mulej irid jagħtini u fil-ħniena kbira tiegħu. Mod partikolari jeżisti f'dak li aħna għandna nitolbu biex naqalgħu, għandna bżonn inbidlu ftit il-prijoritajiet tagħna. L-ewwel ħaġa li aħna għandna nitolbu biex naqalgħu hija l-maħfra. Din hija ħafna importanti. Ma morrux mill-ewwel għall-affarijiet materjali jeżisti. It-talba għal maħfra hija l-ewwel pass tat-talba li biha aħna nitolbu xi ħaġa mingħand Alla. Hawnhekk toħroġ it-talba ċara meta għandna fil-parabola li Ġesu jgħid f'Luqa kapitlu 18 għandna dak il-Fariżew u l-Pubblikan u għandna it-talba tal-Fariżew li jitkellem dwar l-opri tiegħu kemm huma tajbin u talba tal-Pubblikan li jgħidlu Alla ħinna lija għaliex jiena midneb. Din it-talba tant qawwija, tant sabiħa. Alla ħinna lija għax jiena midneb. Luqa 18 vers 13. Din it-talba biex Alla juri ħnina miegħek Alla jaħfirlek hija talba li l-Knisja Ortodossa, allura ħutna l-insara Ortodossi, jgħidula t-talba ta' Ġesu. Meta inti anka mhux biss bbażi ta' dil-parabola tal-Luqa 18, ma tant nies li għajtu lil Ġesu bin David ikollok ħnina minni midneb. Din it-talba tant qasira li inti tista' tirrepetiha tant drabi matul il-ġurnata, ngħidula l-Jesus Prayer, it-talba ta' Ġesu. Minn minkom interessa aktar jista' jaqra ktieb il-Mixja tal-Pellegrin li jitkellem ħafna minn din it-tip tal-għamla ta' talb. Fejn inti matul il-ġurnata tirrepeti ta' spiss, titlob ta' spiss, Ġesu bin David ikollok ħnina minni midneb. U tirrepetiha kemm bżonn 1000, 2000, 5000 darba. Ġesu bin David, mhix nisseġera ta' Ġesu bin David ikollok ħnina minni. Fejn il-qawweda fuq l-isem ta' Ġesu bħala Salvatur u biex li hu bin David, ġifieri il-Messija, ikollok ħnina minnek għax għandek bżonn ħnina tal-Alla, int li inti midneb quddiem dan Alla li jista' jsalvak. Tiġbor ħanidu hekk dak li hu Ġesu għalina, is-Salvatur, li bent Alla li sal bniedem, dak li jiena midneb u xemm bejn dan Alla Salvatur li hu qaddisu jiena midneb, ħnina tiegħu. Araw dit talba qasira kemm tiġbor eżisti ħanidu hekk it-teoloġija kollha tagħna. Ġesu bin David ħenna lija midneb. Jew Alla ħenna lija għax jiena midneb. Nissuġġerilkom li dinha tkun talba eżistijej illi hija talba biex naqalgħu il-maħfra l-ħnina Alla kontinwament tkun fuq fommna. Hija importanti ħafna. Din it-talb ta' maħfra hija daħla għat-talba ġusta u safja. Għaliex aħna rridu nitlu quddiem Alla fil-verità ta' nfusna.
U dina hija b'umiltà kollha fiduċja fid-dawl ta' dak li huwa Alla l-bniedem, li Alla mhux tiran, Alla ma biex jikastiga, hemm biex jaħfer, biex juri ħniena. B'din il-konvinzjoni li jgħidilna San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 3 vers 22 meta jgħidilna li kull ma nitolbu naqlawh minn għandu. Nkunu konvinti li qed nitolbu l-ħniena tiegħu aħna sejrin din naqlawha. Hija għalhekk li anke l-Knisja fir-riti liturġiċi tagħha bħal mija l-Qudiesa, bħal mija il-Griżma tal-Morda pereżempju, tibdija dejjem b'rit ta' maħfra. Hija d-daħla, it-talb għal maħfra hija d-daħla kemm għat-talb pubbliku liturġiku tal-Knisja, imma anke meta aħna mmorru nitolbu għalina waħedna personali, huwa biex ngħidu hekk id-dispożizzjoni li aħna għandna niħtlu fiha. Nuru dak li aħna l-miżerja tagħna, x-xejn tagħna, sabiex niħtlu f'talb ibbażat mimli fuq Alla il-ħnina li jrid juri huwa magħna. Din it-talba sabiex naqalaw xi ħaġa wara il-maħfra mbagħad għandha aspett ieħor li huwa ħafna importanti għalina sistej. It-tfittix tas-saltna talla. Ġesu għalilna ħafna ċar. Fittxu l-ewwel is-saltna talla u l-bqija kollox jingħatalkom bżieda. Tissu sibu San Mattew kapitlu 6 vers 10 u vers 33, jew San Luqa vers 11 vers 2 u vers 13. Iġifieri l-mulej qed jurina hawnhekk illi fil-ħajja tagħna tat-talb hemm ġerarkija, ġifieri hemm prioritajiet mhux kollox bla doċċ. Hemm l-ewwel ħaġa li għandek titlob u t-tieni ħaġa li għandek titlob. L-ewwel ħaġa x'inhija? L-ewwel ħaġa hija li s-saltna li inti tfittex is-saltna. Mela l-ewwel is-saltna. Imbagħad it-tieni dak li neħtieġu biex nilqawha u biex nagħtu s-sem tagħha meta din is-saltna tiġi. Mela hija importanti ħafna li aħna fit-talb tagħna eżistijej meta ġu biex nitolbu il-mulej tina xi ħaġa, nitolbuh għal maħfra għalina u għad-dinja kollha, kif nitolbu sabiħ fil-Kurinella wkoll ta' ħnina divina, ħena lina u għad-dinja kollha. Però mbagħad irridu nitgħallmu kif nitolbu għall-affarijiet tas-saltna ta' Alla. Infittxu l-ewwel fit-talb tagħna s-saltna mhux il-bżonnijiet tagħna. Dan hija l-mixja li aħna fiha nikbru eżistijej fil-ħajja spiritwali tagħna bħala insara, mhux insara ta' tfal iż-żgħar, imma insara li huma adulti, insara li jinteresshom minn din is-saltna talla. S-saltna talla x'in hija? Fi kliem sempliċi, s-saltna talla hija fejn Alla jsaltan. U Alla jsaltan f'Sidna Ġesu Kristu. Allura kull fejn hemm Ġesu aħna xewqa tagħna hija illi kif ngħidu fil-quddies kollox ikun bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Ix-xewqa tagħna istraneti tkun illi kollox ikun f'Ġesu. Kollox ikun f'Ġesu. Kollox ma teżistix erja tal-ħajja soċjali, tal-ħajja umana tagħna, tal-ħajja tal-bniedem illi mhijiex f'Ġesu, kollha rridwa f'Ġesu. Aħna nixtiequ li Ġesu jkun f'kollox u kull imkien. U rridu nitolbu għal din ir-realtà. Importanti nitolbu eżistijej. Bekk il-Knisja tkun qed tidħol f'din il-missjoni stess ta' Kristu, illi ġie biex jifdi l-umanità kollha. Imbagħad huwa f'dan il-kuntest li qed infittxu s-saltna talla li aħna mbagħad nistgħu nitolbu għal ħtiġijiet materjali l-oħrajn kollha tagħna. Għaliex aħna dina forsi ma nifhmuwix biżejjed jew ma nagħtux kasa biżejjed. Aħna dak li aħna nitolbu materjalment huwa biex iwassalna biex inkunu f'din is-saltna mhux hekk fih innifsu. Il-mulej ħaġa jagħtilek jew ma jagħtilekx fit-talb tiegħek mhux jekk għandek bżonna inti jew le. Jekk dak li se jagħtik iwaslekx biex is-saltna talla tkunx f'ħajtek jew le u biex inti tkun fis-saltna talla. Ħafna drabi aħna narawha mill-perspettiva tagħna, ġifieri jiena x'inek nifhem li għandi bżonn. Komunament ngħidu Alla jagħtik dak li hu tajjeb għalik, jekk ħaġa mhix tajjeb għalik għal se jagħtilek, imma x'nifhmu biha, x'inhu t-tajjeb tiegħek, x'inhu tajjeb għalik. Għax int għalik li forsi li tagħmel karriera hija tajba. Għalik li tinħelles intbatija hija tajba. Imma Ġesu ma jarakx x'inhu tajjeb għalik hekk, xi waslek li inti tkun verament fih. Issa u fl-eternità. Dak huwa li Alla jwieġeb, dak huwa li Alla jagħti l-bniedem f'dan il-kuntest tat-talb. Ħsibt illi fil-katekesi tagħna llum kont se naqsam magħkom il-5 forom sħaħ tat-talb, però wasalna biss ta' 2 għalhekk darb'oħra inkomplu 3 forom l-oħra. Il-mulej jagħtikom islim.